Hemm dil-qasba donna xi armla titlob solitarja. Fil-ġnien xott fejn mang baqa' sardinella waħda trejjex. Hemm dil-qasba qed tfittex bħarsa lejn is-sema. Fis-setaħ 13-il żerriegħa li qatt ma waqgħu fil-ħamrija. Donhom żibħeġ ta' kuruna maqtuha għax ħadd m'għadu jitlob. Il-qasba biss qed tħares lejn is-sema, tistenna jiġri xi ħaġa oħra.